Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna tellet il-bina Samwel magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq imbit, u marret bitfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu t-tifel quddiem Eli u qaltlu: "Nitolbok, Sidi, daqskemm int ħaj, Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lill-mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqa talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej." U qiemu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Ferħet qalbi bil-mulej. Flimkien. Ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Irtefet rasi fil-mulej. Iddiħaq fommi bl-edewwa tiegħi għax fraqt bis-salvazzjoni tiegħek. Flimkien. Ferħet qalbi bil-mulej. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila. L-imbeċċajn bil-ħobs inkrew u ma baqgħux jitħabtu imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbielet il-mara b'ħafna tfal. Flimkien. Ferħet qalbi bil-mulej. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja. Iniżżel fl-imwiet u jtalla. Il-mulej ifaqqar u jagħti l-ġid. Ibaxxi u jolli wkoll. Flimkien. Ferħet qalbi bil-mulej. Iqajjem mit-trab lill-imsejknin u l-fqajjar jerfaw mill-miżbla u jqedhom mal-kbarat biex jirtu trom ta' ġieħ. Flimkien. Ferħet qalbi bil-mulej. O Sultan tal-ġnus, ġebla tax-xewka tal-Knisja, ejja u salvja l-bniedem li int għamilt mit-trab. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kun niżel isejjaħ liħinja, għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid minnu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wieqed il-missirijietna blis Abram u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-innu sabiħ tal-Magnificat li għadna kif smajna fl-Evanġelju llum huwa innu li baqa' fit-tradizzjoni tal-Knisja tul is-snin bħala innu speċjali għax ħareġ
minn fom Marija stess. U għennu ta' tifħir lil Alla. U tajjeb niftakru mal-ewwel illi Marija hawnhekk ma kienx qiegħda f'sitwazzjoni faċli, sabiħa, bħalma kultant jistgħu nkunu aħna f'mumenti minnhom isna f'ċelebrazzjoni qegħdin inkantaw jew nitolbu dan l-innu. Meta Marija qalet dan il-kliem hawnhekk kienet f'sitwazzjoni pjuttost diffiċli għaliha għadha żagħżugħa, iġġor fiha dan il-misteru kbir illi se jkollha lil Ġesu, se tweled lil Ġesu, u qiegħda hawnhekk għand Eliżabetta fejn qiegħda takkumpanja lilha wkoll. Imma Marija hawnhekk tispjega dak li hu essenzjali fil-ħajja tagħna nisranija u speċjalment kif Alla jaħdem fl-istorja. Ħa naraw ftit punti hekk sbieħ minn dan l-innu. Tibda ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. U dak li jedna wkoll hawnhekk fis-salm ferħet qalbi bil-mulej. Kemm hu sabiħ li aħna niftakru illi l-kliem fuq fomna għandu jkun kliem ta' tifħir lil Alla. U kemm jistona kultant meta fost dawk li jemmnu stess minflok kliem ta' tifħir ikun kliem ta' tkasbir lil Alla. Għalhekk tajjeb niftakru aħna fil-ħajja tagħna illi tagħmel ħajja tagħna isbaħ u tal-oħrajn isbaħ meta fuq fomna jkollna kliem ta' tifħir, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. U l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Tgħid Marija u xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qadrija tiegħu. Il għaliex nafu mill-ħajja tagħha imma nafu wkoll mill-Iskrittura stess kif Alla jażel lil min hu umli. Il-min hu umli. Imma xi tfisser l-umiltà? L-umiltà ma tfissirx li inti twaqqa lilek innifsek jew ikollok idea baxxa tiegħek innifsek, dik mhux umiltà. L-umiltà tfisser li inti taraf li kollox ġej bil-grazzja ta' Alla, il-ġid kollu ġej minnu mhux minnek. U aħna nirċivuh, nilqawh, ta' dan nirringrazzjaw il-mulej u ngħixu dejjem b'din il-gratitudni f'qalbna. U allura verament hemmhekk inkunu ngħixu b'umiltà. Tgħid Marija wkoll il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u hekk tagħlaq ukoll il-kliem tagħha propju ftakar fil-ħnina tiegħu. Kemm hu sabiħ li aħna niftakru illi aħna għandna din il-grazzja li nilqgħu fina l-ħnina ta' Alla u li inwasslu din il-ħnina lill-oħrajn. Il-ħnina li tfisser imħabba bla kundizzjoni, imħabba sħiħa, imħabba li tasal anki għand dawk li qegħdin f'sitwazzjoni diffiċli fil-ħajja tagħhom. U Marija tgħid dan il-kliem li huwa speċjali fuq fomma meta tgħid xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u għollex kejknin. Dan huwa kliem profetiku, huwa kliem rivoluzzjonarju wkoll. Għax qed jgħid li Alla jaħdem fl-istorja u li għalih min jitkabbar jiċċekken. U min jaħseb li hu xi ħaġa wara ftit ta' żmien jinduna li mhu xejn u li anzi il-mulej jurina anke fl-istorja tal-umanità kif min ħaseb li hu xi ħaġa li tkabbar kellu mbagħad waqa' kbira
Għaxek inti taħseb li minnek ġej kollox, li inti l-kbir, imbagħad tieħu sabta kbira. Mentri inti taraf li l-ġid kollu ġej minnu u tilqaw u taqsmu mal-oħrajn u tgħix b'din il-gratitudni u b'din imħabba lil oħrajn hemmhekk differenti. U għalhekk dal-kliem huwa qawwi imma huwa veru u reali xerret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla xkejknin. Imbagħad meta Marija tgħid mela b'kull ġid minnu bil-ġuħ. Hawnhekk għandna kemm dak li fil-fatt għamel il-mulej anke rajnieh fil-ħajja ta' Ġesu li tema lil dawk li kienu bil-ġuħ u li din hija opra importanti ħafna għall-insara. Imma wkoll bil-ġuħ bħalma semma Ġesu stess, bil-ġuħ għall-ġustizzja, bil-ġuħ għall-maħfra, għall-paċi, għall-imħabba u Alla li tassew jimla il-ħajja tagħna b'dak li aħna nixxenqu għalih. Iju nitolbu l-mulej l-lum li konna fuq fomna dejjem u f'qalbna dan l-innu sabiħ ta' Marija li jfisser mhux biss li aħna nissieħbu magħha fit-tifħir il-Alla imma li narfu wkoll kif Alla jaħdem fl-istorja u fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minnha. Ejjew issa nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba fi ħniena tiegħu. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li fuq fomna u f'qalbna dejjem ikonna kliem ta' tifħir u ringrazzjament lilek għal ġid li inti tagħmel magħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej il-grazzja tal-umiltà li narfu tassew li kollox il-ġid kollu ġej minnek u li aħna nilqawh għal kbira u bi gratitudni f'ħajjitna nitolbu. Mulej. Nitolbuk mulej għal morda kollha fid-djar tagħhom, fl-isptarijiet, kemm f'Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument tat-tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja biex issaħħaħ ir-rieda ta' dawk li sinċerament qed jaħdmu għal paċi u nitolbuk ħafna għal dawk li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox.
Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qalbna qawwija fit-tjubitek mulejners u bl-offerti tagħna lejn l-artar imqaddes. Saffina bil-grazzja tiegħek biex nitnatfu bil-qawwa tal-istess misteri li bihom qegħdin naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Verġini stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal u qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-turni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-oli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fl-isem il-mulej. Ożanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kon nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jiena talilek Alla missi li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun it-tritint kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum,
Għafrinna dnubitna, bħalma nafru minnu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba uħnina tijak il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessaltna il-qawwa u l-glorja l-dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, għamel mulej li aħna niksbu l-qawwa tas-sagrament li biħt qarbinna biex meta jasal is-Salvatur tagħna jistħoqilna morru nilqgħuh b'hemm il-xieraq u naqilgħu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna ħlesejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smat-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna, palma nafru l-menuħati għalina, daħħanni fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك
imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denik. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denik. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li jiteva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattar btana, Missier eternalla, ħen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spiritu qaddis Alla, ħen għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena,
Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb ta' sema. Itlob għalina. Kewgba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina.
Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.